Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba ta' Alla, l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. Quddisa se nofruha r-Ruħ Xavier Johnson. Nilqgħu għal din il-quddisa l-immigranti tagħna ġewwa l-Awstralja, speċjalment fis-Santwarju ta' Bacchus Marsh. Nitolbu għal xi ħtiġijiet ta' xi persuni partikulari, nagħmlu talba l wieħed saċerdot żagħżugħ li għandu bżonn it-talba tagħna u nitolbu dejjem mas-saċerdoti tagħna ħalli l-mulej ħarishom u jżommhom bogħod minn kull problemi. Nitolbu għal waħda tifla li se tagħmel l-MRI għada u għal waħda persuna li dallejl kellha inċident, devota kbira tal-Madonna ħalli l-Madonna tiegħha il-fejqan. Irresqu wkoll l-intenzjonijiet personali tagħna. Ħuti, ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħa niċċelebraw daw il-misteri qaddisa. Missier mimli tjieba u ħniena kbira, int kuljum toħloqna mill-ġdejt u toħloq ambjent madwarna fejn nistgħu narfu l-ħniena u t-tjieba tiegħek. Tina l-grazzja illi aħna narfu l-preżenza tiegħek madwarna mulej ħniena. Kristu, int kelma ħajja tal-missier, int kelma ta' verità. Tina l-grazzja li jkollna qaċċu ġuħ għal-kelma li hija preżenza tiegħek. Kristu ħniena. Spiritu qaddejs, għenna fid-djufija tagħna wejja bid-doni qaddisa tiegħek biex nerġgħu niskopru l-imħabba u l-ħniena tal-missier. Mulej ħniena, iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaffrinna l-nubietna, iwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla int fil-pjan tiegħek kollu ħniena għas-salvazzjoni tagħna rid li l-Verġni Mqazza Marija l-Qaddejja ċkejkna tiegħek tkunhom Kristu msieħba miegħu, għamel li aħna u nħarsu lejha bla qiegħda nitalmu minnha naqduk f'kollox u nħabbirku bla qiegħda għas-salvazzjoni tal-bnedmin kollha. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla mek jgħix bisalta flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Tlettien. U fit-telet jum Giuseppe qalilhom għamlu dan u tgħixu għax jien nibża minn Alla. Jekk intom nissewwa, wieħed minnkom jibqa' magħluq fil-ħabs tagħkom. U intom morru ħudu l-qam ħalġuh f'darkom u ġibuli il-ħukom iż-żgħir. Imbagħad nemmen kliemkom u ma tmutux. U hekk għamlu. U bdew jgħidu lil xulxin, tassew aħna ħatja kontra ħuna, għax aħna rajna d-dieqa ta' qalbu
u jitlobna il-ħniena ma tajniex widen, għalhekk ġie fuqna dan l-awġ. U qabeż Ruben u qalilhom: ma kontx għedtilkom jiena la tagħmlux ħsara lit-tifel u intom ma tajtux widen, u issa demmu irid jitħallas minna. U huma ma ntebħux li Giuseppi kien qiegħed jifhimhom għax bejniethom kien hemm l-interpretu. U hu dbiet minnhom u beka. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr lil Alla. Ħatkun mulej it-tieba tiegħek fuqna. Ħatkun mulej it-tieba tiegħek fuqna. Faħru l-mulej bid-daq taċ-ċetra. Annulu fuq l-arpa baxar kordi. Annulu għanja ġdida. Doqqulu bis-sena u bleħen qawwi. Ħatkun mulej it-tieba tiegħek fuqna. Il-mulej ixejjen il-femit tal-ġnus, ifixkel il-ħsibijiet tal-popli, imma l-fema tal-mulej tibqa' dejjem minn żmien għal żmien l-ħsibijiet ta' moħħu. Ħatkun mulej it-tieba tiegħek fuqna. Ara, għajnejn il-mulej fuq dawk li jibżgħu minnu, fuq dawk li jittamaw fit-tieba tiegħu biex jeħilsilhom mill-mewt ħajjithom u jaħjihom fi żmien il-ġuħ. Ħatkun mulej it-tieba tiegħek fuqna. Inqumu għall-Evanġelju. Alleluja. Alleluja. Is-saltna ta' Alla waslet. Indmu u emnu fl-Evanġelju. Fitxu in-naċ il-mitlufa tad-dar ta' Iżrael, il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu sejjaħ lejh it-tnax il-dixxiplu tiegħu u tawhom is-seta' fuq l-ispirti ħżiena biex ikeċċuhom u jfejqu kull xorta ta' mart u l-kull min kien nieqes minn saħħtu. L-ismijiet ta' 12 l-apostlu huma dawn. L-ewwel xmum jgħidulu Pietru, uħuħ Indri u Ġagbu ta' Zebedew, uħuħ Ġwanni, Filippu u Bartilmew, Tumas u Mattew il-Publikan, Ġagbu ta' Alfew u Taddew, Xmun il-Kanani u Ġuda l-Iskarjota li imbagħad it-tradiħ. Lil dawn it-tnax Ġesu bagħthom b'dawn l-ordnijiet: taqbdux triq il-pagani, titħlux belt tas-Sammaritani, imma qabel xejn morru fitxu n-nax il-mitlufa tad-dar ta' Iżrael. Intom musejrin xandru wejdu li s-saltna ta' smewiet waslet. Il-kelma tal-mulej. Fit-12 Ottubru tas-sena 2013 il-Papa Franġisku kien għamel diskors sabiħ fl-okkażjoni tas-sena tal-Fidi u kienet il-ġurnata Marjana dwar il-Fidi ta' Marija u tkellem kemm il-fidi ta' Marija tħoll l-għoqda u it-tfixkil ta' dnub. Aħna nafu li meta aħna niġu konxiji ta' dnub tagħna, aħna nafu kemm jagħmililna diffiċli x-xitan biex nerġgħu inżarmaw, inħollu, numiljaw lilna nfusna, speċjalment meta nkunu weġġajna lil xi ħadd bl-emil tagħna. Jew inkunu ksirna drittijiet tal-oħrajn, jew nkunu abbużajna bih, jew inkella inkunu tellifnilu ir-reputazzjoni tiegħu, speċjalment meta nitkellmu kontrih, u niltaqgħu wkoll mal-gburija tagħna, mal-għejra tagħna, mal-ħażen tagħna li dan kollu jumiljana u jpoġġi fina tfixkil kbir. Id-dnub joħloq għoqda, id-dnub joħloq tfixkil. Meta il-padri tal-Konċilju Vatikan it-tieni tkellmu dwar kif il-fidi ta' Marija tħoll l-għoqda ta' dnub qalu iddubbaw ftit isselfu l-espressjoni tal-wieħed mill-missirijiet tal-Knisja, Sant Irinew,
illi qal l-għoqda tad-diżobbedjenza ta' Eva inħallet biex bl-ubedjenza ta' Marija. Dak li rabtet Eva fil-ġnien tal-Eden bin-nuqqas ta' twemmin tagħha għax m'emmnietx l-ordni li ta' Alla u emnet li x-xita missir il-gideb, il-Verġni Marija ħallitu bil-fidi tagħha. Eżis, hawnhekk għandna fanal ċkejken ta' dawl li titfanna Marija fid-dawl tagħna, fit-triq tagħna. Kollha kemm aħna il-bnedmejn taħt il-kappa tax-xemx, kollha kemm aħna suġġetti għad-dnub minn żgħir, minn kbir, minn ċirkustanzjali għax inħolqu hekk iċ-ċirkustanzi. Importanti jilli jinsibu it-triq lura biex nerġgħu inħollu l-għoqda ta' dnub u nerġgħu nħossuna ħielsa. Id-dnub li jenna eżis jagħmilna l-sira kollha kemm aħna. Inti tgħid kelma ma tax kif ħadd tiġborha. Inti tagħmel azzjoni inqast mill-imħabba lill-oħrajn ma tax kif ħaterġa' titħabb. Hija l-fidi fiex fil-ħniena kbira tal-Alla. U Marija dejn il-ħniena tiegħu tinfirex f'kull żmien tgħidilna fil-Manifikat. Il-ħniena tiegħu tinfirex f'kull żmien. Fuq xiex, fuq min, fuq dawk li jibżgħu minnu. Meta jien nidħol fil-preżenza tal-Alla u ninduna illi hemm għoqda żgħira, kbira, imgerfxa, jien indur fuq il-Verġni Marija u nerġa' ngħidilha ttini ftit minn dik il-fidi tagħha ħanejdu jkun minni skont kemmtek. Jien nemmen illi l-ħniena tal-Alla tasal għal kulħadd. Tasal għal bniedem illi jiftaħ qalbu għalih jgħidlu mulej jien ma nafx kif se nerġa' lura biex nerġa' nitħabbeb miegħek u mal-proxmu tiegħi. Imma fuq l-eżempju sabiħ tal-Verġni Marija, attenta kif kienet għal ħtiġijiet tal-proxmu tagħha, aħna nsibu dawk is-soluzzjonijiet illi il-mulej jindikanna permezz ta' ċirkustanzi jew ta' persuni. X'kien jgħid Santu Wistin? Nibża minn Alla għaddej. Għali, meta jgħaddi lilna jisperana. Alla ma jgħaddix biex jiġġudikana. Alla tagħna ma jgħaddix biex jikkundanna. Il-missier jirrimproverak, iġejlek taħseb, imma mhux jeqirdek, ekku il-missier tagħna tas-sema. Fuq l-eżempju tal-Verġni Marija, ejjew nintreħew b'din il-fiduċja kollha din hija l-fidi. Mulej aħna nemnu fil-fidi, aħna nemnu fil-ħniena li hemm ġo qalbek. Illi int dejn ma tiċħada lil ħadd. U kull bniedem jgħix b'dejn il-ħniena. Eżi se nitolbu lil Marija biex katrinna fidi soda ħalli qatt ma nitbedu mill-ħajja tal-grazzja. Dal-moment isbieħ li niġu nagħmlu hawnhekk iservuna bħala tfakkira kontinwa u nitolbu l-Verġni aħna pellegrini, aħna tal-laba. Aħna nitolbu lill-Verġni Marija biex fil-faqar spiritwali tagħna timlina bil-grazzja, timlina bil-imħabba, timlina bil-ħniena li hija għexita u xandrita lill-oħrajn. Ejjew narfu li aħna medin bejn imma mimlijin tama li l-mulej se jħares ħarsa ta' ħniena u jfejja il-qalb marida tagħna. Ejjew nitolbu ineħħem il-qalb tagħna kull gburija, kull ejra u kull xorta ta' firda. Ikun infakkar Ġesu Kristu. Miġburin madwar l-artal tal-mulej, ejjew issa nresqu it-talbiet tagħna. Nitolbuk mulej għalina l-koll biex fir-riflessjoni tal-lum aħna nerġgħu nduru lejk. Il-qalb marida tagħna tħabbat fuq il-qalb ħelwa tiegħek. Ejjew għandi intom il-koll li tinsabu imħabtin għaxin ta' qalb ħelwa bum li tinna grazzja mulej illi nduqu minn din il-ħlewa illi hemm fil-qalb tiegħek. Nitolbu għat-talb tal-Verġni Marija ħol loqgħod ta' firda illi hemm fil-komunitajiet tagħna, illi hemm fil-familji tagħna tant aħwa ilhom snin ma jitkellmu. Tihom il-grazzja mulej għat-talb tal-Verġni Marija, għatihom sinjali ta' rikonċiljazzjoni u ta' mixja miġdejt taħwa. Nitolbu għat il-grazzja mulej lil dawk kollha illi ħallew loqgħod tal-mibeda jitrawmu fil-qalb tagħhom minħabba ġesti u inġustizzi li forsi rċivew fl-modi.
ħollilhom qalbhom ħalli il-qalb tagħhom ikollha wisa biex tintela bil-grazzja u l-preżenza tal-Alla l-imbierek. Ħatejnhom il-Verġini Marija f'dan il-proċess ta' fejqan spiritwali nitolbu. Għal dawk li talbuna niftakru fihom f'din il-qudiesa partikolari, nitolbu għal wieħed saċerdot li il-familjari talbuna nitolbu għalih, għal waħda tifla li għadha ħat tagħmel MRI, waħda persuna anzjana illi kellha inċident żgħir dal-lejl, ħalli l-mulejjejna. Impoġġu l-ħbieb tagħna lil dawk il-persuni li talbuna niftakru fihom, speċjalment l-immigranti tagħna, kemm dawk li bħalissa jinsabu fostna, biex jerġgħu lura lejn pajjiżhom u jiġġeddu fil-fidi u d-devozzjoni nisranija. Nitolbu ħarsitna fuq il-wiċċ mimli ħniena tal-Verġini Marija, hemmhekk impoġġu fil-qalb tagħna lilna nfusna, l-eżistana, il-midin bejn dawk li tbedu mill-prattika reliġjuża biex jerġgħu jiskopruha permezz tal-eżempju tal-Verġini Marija. Bil-qalb, Qaddisa Marija, Omm Alla, itlob għalina midin bejn issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Kristu, illi meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħajl ħobs, raddi l-ħajr qasam, tali d-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-kol minn dan, għax
dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġa' raddi l-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal ħudu biex xorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dunubiet għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi inħabru bil-mew tiegħek mulej inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek nistennew sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Wirodulek ħaj xogħġbok tilqana għaw quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokun tagħna nitolbu lej l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed li jenna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taf li mħabba flimkien mal-Papa Ljum l-Isqof tagħna Anton, il-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddej tiegħek Xavier Johnson illi jogħġbok issejjaħlu għal għandek minn din id-dinja. Għamil li kifu bil-mamudija miet f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jirxoxta għal ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna illi raqdu fit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, niftakru fil-mejtin kollha tagħna u l-benefatturi ta' dan is-santwarju. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna għalina l-kol nitolbuk, għati li jenna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġini jimqazzhom Malla Marija, ma' żewġa San Ġusepp, mal-Apostli, mal-qaddisin kollha illi jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġeħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Fit-talba tal-missier neżisħuti aħna ngħidu aħfrinna dnubietna. Kull meta ngħidu din it-talba barra li nitolbuh li jibatilna il-ħobżna ta' kuljum u li tiġi s-saltna tiegħu, aħfrinna dnubietna. Turina l-identità tagħna midin bejn tal-laba tal-ħniena tal-laba. Jekk Alla jatina din il-ħniena ejjew ukoll inweduh li naqsmuha wkoll ma' dawk li naqsuna. Bil-qalb, missierna illi inti f'ismewit jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum, affrinna dunubietna bħalma nafru lil minu ħati għalina u la daħannix fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna x'inkunu ħielsa dejjem mid-dnub imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubiet iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Ħati jaslimu l-għaqda li inti trid fiha, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxin. Ħaruf talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja tina il-paċi.
danu il-ħaruf talla, danu li jneħħi id-dnubiet tad-dinja, in jindaw l-huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej. għal bżonnijiet tal-familji kollha tagħna, speċjalment il-bżonnijiet tal-familji ta' xkejknin tagħna. O Marija, wis grazzjuża, inti l-om li żjed glorjuża, inti l-bint, inti l-arusa tal-imqazza Trinità. Mela lilek, o Marija, aħna nagħtu kull foħrija sabiex miegħek imennija ingawduk fl-eternità. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imberka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imberka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
سلام عليك ماريا بالجرازيا مملية المولي معك مباركة انت في وسط النساء مبارك الفرات الجفتيك جسوم سلطانة الفاميليا اطلب علينا نطلبه مولاي الله تعالى احنا اللي هدنا سام اللي كلت السما نطلبوا الجراتيا اللي نمشوا دايم فوق الازامبية الفيرجين ماريا هنكونوا دايم مديين في القادة الكنيسيا ونجربوا الفار عش قادين نقدوك بكريستو سيدنا المولاي معكم يبارككم الله اللي يستا كلش المسير لبن والسبيرتو سانتو مروا وعيشوا في الباce تا كريستو